Ġie rrestawrat fil-glorja oriġinali tiegħu it-trak ta' Salvo Meli li jibqa' sinonimu mal-meetings indirizzati mill-eks Prim Ministru mexxej Laburista Dom Mintoff għexieren ta' snin ilu. Kru ta' dan l-istazzjon żar il-garaxx fejn illum jinsab it-trak ta' tip ASC Mammoth Major tal-1958. Hawn tkellimna ma' Carmelo Meli, it-tifel ta' Salvo Meli li ta' spiss kien isuq it-trak fost xufier oħrajn fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju fis-snin 70. Meli jirrakkonta kif it-trak kien inġib mill-Ingilterra fl-1962 għal ġar tal-ixkejjer tas-siment. L-iskop tiegħu kien biex inġorru s-siment l-ewwel għajta. Mbagħad wara s-siment għal ilu għat-trattat X-Station biex inġorru l-ħadejt. Lilin mill-vjaġġi li kienu jservu l-ħobza ta' kuljum tal-familja u li ma' żmien varjaw minn trafi tal-ħadid sa' Kniepen, l-aktar vjaġġi li jibqa' magħrufa lihom dan it-trak huma ċelebrazzjonijiet ta' jum il-ħaddiem u dik magħrufa bħala il-Battle of Flowers. Ir-rotta tagħna konna naqbdu t-triq minn Kastilja. Niżlu Stati Amerikanti kollha qudiemna kienu jkun hemm il-brigata u kienu jkun hemm l-isfilatijiet kollha qudiemna. Induru mal-parlament, il-parlament ngħidu jien. Minn hemm kien jerġa' jitla' triq ir-Repubblika kollha lejn Bippel Belt. M'hemm sewqien ta' ġi tip u n-nies jimxu u inti timxi, n-nies jimxu u inti timxi. Minn hemmhekk konna nitilgħu fuq il-Fossa tal-Furjana, il-Fossa tal-Furjana konna narmaw il-karrijiet, imma ħana meta tlajna fil-gvern il-membri parlamentari u min se jkontesta u min kien dilettant dak kollha fuq il-karru kollha bis-siġijiet. Iżda l-qofol kien ikun id-diskors tal-Perit Mintoff li minn fuq pjattaforma fil-kaxxa ta' trak kien jindirizza il-mass meeting fuq il-Fossos tal-Furjana. U jagħmel il-meeting, meeting ma kienx jagħmel iktar minn kwarta ta' 20 minuta. Wara ma konx tgħid xi kelma. U jitkellem. Tox tgħid viva l-Labor u kulħadd kwiet baqqa. Meli qasammana kif is-snin minnhom kien ikun Dom Mintoff innifsu li jmur il-garaxx qabel dawn iċ-ċelebrazzjonijiet biex imur jassigura li kollox kien ikun ippreparat kif suppost. Wara xieren ta' snin f'garaxx ma jintużax, Meli jiddeċieda li rrestawra t-trak fuq l-insistenza ta' nepu tiegħu. Dan ir-restawr issa tlesta fl-aħħar ġimgħat wara li kien diġà beda jduru huwa stess. U ħadtu għand ħabib tiegħi panel beater u sprayer. Għamel li għatlu għalli ġibu ħanamelulek. Għalli ma naħdimx trakkijiet, għalli ma l-għatel di l-istoria, ġibu ħanamelulek. Wara xhur jaħdem fuq u fejn anke mar l-Ingilterra biex iġib aktar affarijiet, it-trakt lesta. Lestajnieħ, u ferħan sajtir, għax da trak daru u, għax da trak daru u, ġibtu għaw. Il-ħsib ta' Meli issa u li jerġa' joħroġ dan it-trak fi triq biex ikun jista' jitgaw daħjar. Sabatek u kun noħroġ naqra biha nitkassaħ. Noħroġ biha.